salmuden l-art u s-sema u l-firor l-aħna l-sin. Ja Mulejja nisibħaj għaliex int tal-ħajja s-sin. Fik is-seta, fik il-ħmila, jintfaw wara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum l-24 ta' Wissu il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Bartilmew Apostlu. Ħanisimgħu ftit fuq ħajtu. Ma tantx nafu ħafna, imma San Bartilmew twielet f'Kana tal-Galilija. L-Apostlu Filippu ħadu għan Ġesu, kif ħanisimgħu fl-Evanġelju. Fl-Evanġelju hemm sejjaħ Natanael. Jingħad li wara tluq il-mulej fis-sema mar ixandar l-Evanġelju fl-Indja u li hemmhekk ħal martirju. Eżis ħuti mhix ċajtata mill-Palestina mill-Art Imqazza mar jippridka sal-Indja, ma marx bl-ajruplan jew bil-vapur u x'hekk mar minn post tal-ieħor ixandar lil Ġesu sakemm wasal fl-Indja u hemmhekk irċieva il-martirju. Forsi mistoqsija li hemm bżonn nagħmlu lilna nfusna llum, eżis ħuti il-mulej lilek fejn qed jibgħatna. Ma ninsewx li ma nistgħux nkunu veri dixxiepli ta' Ġesu jekk ma nkunux ukoll apostli. Dixxieplu jfisser wieħed li jimxi wara Ġesu. Apostlu jfisser mibgħut fuq missjoni minn Ġesu u kull wieħed minna jrid ikun missjonarju, forsi mhux il-Brażil jew Gwatemala jew l-Indja. Imma hawnhekk f'Malta, fil-post tax-xogħol tiegħek, fil-familja tiegħek, ma' ħbiebek, fil-ħanut, fil-post tad-divertiment. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija biex hekk nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li naċċettaw il-missjoni li hu qed jafda f'idejna. Fiskiet nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U fil-festa tal-lum infaħru l-Alla bil-qalb billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħru, inberku, naduraw, natuk ġieħ, inroddulek ħajja għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejdin noffru da sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni ta' Spiru u Giuseppa Parnis u Emanuel Rodrik u Venerald Vella. Nitolbu. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel bit-talb tiegħu il-Knisja mqazza tkun għal ġnus kollha sagrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. F'dak iż-żmien l-anġlu ġej kellimni u qalli: ejja nurik l-arusa mart il-ħaruf, u ħadni fl-ispirtu fuq il-muntanja kbira u għolja, u urini l-belt l-qaddisa Ġerusalem, niżla mis-sema mingħand Alla, bil-glorja ta' Alla fija, tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal gaspru jleq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli b'12 il-bib feħ u 12 l-anġlu fil-bibin li fuqhom hemm miktuba ismijiet. L-ismijiet ta' 12 tribu ta' uliet Iżrael. 3 minn dawn il-bibin jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Ħbiebek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Biebek ixandru l-ġmil ta' saltnatek. Biex jarfu l-bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmil ta' saltna tiegħek. Saltnatek hija s-saltna żminijiet kollha, minn nisel għan nisel il-ħakma tiegħek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Rabbi, int liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Filippu sab lil Natanjel u qallu: sibna lil dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom. Ġesu minn Nazaret bin Ġuseppi. Qallu Natanjel: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Ejja wara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra lil Natanjel riesaq lejh, qal għalih: ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda għerq fih. Natanjel staqsih: kif sirt tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tejn qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, qallu Natanjel, int liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tejn? Għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn? U żied jgħidlu: tassew tassew ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u neżlejn fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Jolqotni ħafna f'dan l-Evanġelju eżisut il-fatt li Bartilmew jew Natanjel kif inhu msejjaħ f'dan l-Evanġelju u xekk kien bniedem bħalna, bid-difetti tiegħu bħalna. Infatti xejn Filippu qallu sibna l-Messija, Ġesu ta' Nazaret, xejn sema l-kelma Nazaret, u xekk dan ir-raħal imwarrab tal-ebda importanza, qallu x'jista' joħroġ tajjeb minn Nazaret. Eżisħuti kemm nkunu pronti aħna l-bnedmin, hux vera li ngħaddu ġudizzji, noħolqu
u xek klassijiet ħanejtek ta' minu importanti u ta' minu inqas importanti. Meta fajnejn Alla, eżiskuti, aħna l-koll importanti. Kull wieħed huwa importanti. Għax jħobbna l-koll bħala wliedu. Anzi, jekk Alla jagħmel, Alla ma jagħmilx preferenzi, imma jekk Alla għandu preferenzi x'jagħmel u jagħmilhom għall-imwarbejn, għal dawk li huma l-inqas u xekk. Forsi dawk jurihom imħabba speċjali għaliex forsi aħna l-bnedmejn inwarbuhom jew ma nħobbuhomx biżżejjed eżisuti. U għalhekk dan l-Evanġelju fih tagħlima importanti ħafna għalina. L-ewwel nett eżisuti li qatt ma ngħaddu ġudizzju fuq ħadd. Jew għax dak minn hemmhekk, jew għax ieħor minn hawn, jew għax wieħed sinjur u ieħor fqir, jew għax wieħed sabiħ u ieħor ikraħ. Kemm inkunu inweġġgħu qalb Alla meta ngħaddu kummenti bħal dawn eżisuti. Aħna għandna inħobbu lil xulxejn bħal aħwa. U fajnejn Alla li ma jarax tal-qoxra ta' barra, li wara kollox tal-qoxra ta' barra jdum ftejt su xekk. Alla jara l-qalb. Iżbuħija fajnejn Alla mhijiex dik ta' barra, ir-rikkezza fajnejn Alla mhuwiex dik tal-bwiet, imma r-rikkezza tal-qalb u żbuħija tal-qalb. U għalhekk illum il-mulejn nitolbu ħjienna. L-ewwel nett it-tagħlima tal-Apostli hekk ma ninsewx eżiskuti li l-Evanġelji huma frott it-tagħlim tal-Apostli. Araw x'kien jinteressom l-Apostli. Ma kienx jinteressom jidhru sbieħ huma jew li jidhru perfetti huma. Kien jinteressom mhux hekk li jwasslu lil Ġesu. U allura juruna anke d-difetti tagħhom kif qed naraw fl-Evanġelju tal-lum. Ma jibżewx juruna li huma kienu imperfetti bħalna biex lilna wkoll iħeġġuna ħanimxu wara Ġesu bis-serjetà. Ħalli nemmnu li Ġesu jibdilna ħajjitna. Ħalli nemmnu li mingħajr Ġesu eżiskuti aħna nispiċċaw edewwa ta' xulxejn ta' aħna mingħajr Ġesu nispiċċaw nfarku lil xulxin u lilna nfusna. Araw x'jiġri fis-soċjetà li twarrab il-Ġesu. M'hemm bżonn tmur il-bogħod wisq. Araw x'jiġrilu l-bniedem li jwarrab il-Ġesu. Jispiċċa lik baradu ta' ajru u tiegħu nnifsu. U l-bniedem li jħobb il-Ġesu imbagħad bħal San Bartilmew u x'hekk. Nispiċċa ta' ħajtu għal Ġesu għall-oħrajn u x-xhieda tiegħu għadha tant tiddej fil-Knisja illum fid-dinja kollha. Nitolbu ħalek lil mulej illum jagħtina l-grazzja li nażlu lilu l-ewwel u qabel kollox u kulħadd biex jgħallimna nħobbu bil-verità lil ħutna u nistmaw il-kulħadd indaqs għax aħna lkoll uliet il-missier wieħed tagħna tas-sema. Jogħġobkom nqumu bil-wieqfa. Inresqu t-talbit tagħna lil Alla li jagħti ħajja għal dejjem lil kull min joffri ħajtu għall-imħabba. Nitolbu ngħidu u Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. U Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-Papa Franġisku, għall-isfijiet u s-saċerdoti biex fit-tagħlim tagħhom tidher dejjem l-awtentiċità tal-fidi li għaddewlna l-Apostli. Nitolbu u Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-popli li qed jiżviluppaw biex fil-waqt li jħabirku ħajjieħdu d-drittijiet tagħhom jevitaw il-ġlied u l-vjolenza. Nitolbu u Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-insara persegwitati biex it-tifkira tal-martri tqawwi fihom it-tama li l-tbatija tagħhom hija żerrija ta' nsara ġodda. Nitolbu u Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għal din il-komunità nisranija biex teleb it-tentazzjoni ta' Kristjaneżmu komdu u tibqa' dejjem tiġġedded fid-dawl tal-Evanġelju. Nitolbu u Alla tal-Apostli u l-Martri. Niftakru f'ħafna ħutna
li jsegwu dil-quddiesa, niftakru mod speċjali dawk li ma jistgħux jieħdu sehem fl-Ewkaristija fil-knejjes tagħna, forsi jixtiequ ħafna, qed niftakar fl-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali. Niftakru f'dawk koll eżistuti li bħalissa għal xi raġuni jew oħra għandhom bżonn tat-talb tagħna. Ejjew fiskiet hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tagħna nofru t-talba tagħna lil Marija ħadd tressaqi lil Ġesu bina. Fiskiet nofru t-talba tagħna. Tkun imbierek u Alla li tqawwi lil kull min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik. Għamel li mal-Apostlu San Bartilmew nistqarru dejjem il-fidi tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, Muri Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Muri Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Muri Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej Suniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se noffrulek Mulej is-sagrifiċċju ta' tifħejjer biex nagħtu ġieħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu neqgħu l-għajnuna tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Nissu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġeli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 Muri Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwient Mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi
reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, ma' San Bartilmew, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u insebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La taħalniex f'tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla. Nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt li nfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ġisem ta' Kristu.
Nejdulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżis Ħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna fil-festa ta' San Bartilmew, inqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbuk Mulej biex ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem li tajtna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh ta' għajnuna issa u għalli ġej bi Kristus jedna illum l-4 Ħuti jum ta' devozzjoni speċjali biex hekk f'dan is-santwarju ejjew ngħidu flimkien it-talba li talbit Nomna Marija meta sejħet lil Karni Grima. 3 Avamarijiet ġieħ it-3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Kuljum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' Pinu, Om tagħna l-Maltin, hawn f'darek ġejna aħna għax inti tilqana, Madonna ta'